Ix-Shadow Minister Nazzjonalista Claudette Buttigieg qed tinsisti li ma titlobx apoloġija għal każ fejn użat mewt ta' anzjana għal gwadan politiku. Kien il-ġimgħa li għaddiet li Buttigieg għamlet konferenza tal-aħbarijiet dwar mewt ta' anzjana ta' 83 sena f'Mater Dei. Jirriżulta li dan għamlitu mingħajr ma konsultat jew tkellmet mal-qraba tal-anzjana u iktar minn hekk qalet affarijiet li ma kinux minnhom. Dan wassal biex il-qraba ħarġu stqarrija flimkien ma' segretarju parlamentari Chris Fern li fiha ddikjaraw li f'Mater Dei l-anzjana ingħatat il-kura kollha. Iżda jidher biċ-ċar li Claudette Buttigieg m'għandha ebda rimors għal mod kif aġixxiet. Skonti kien is-segretarju parlamentari illi aġixxa ħażin. Se titlob apoloġija lil dik il-familja li l-qariba tagħhom intużat bħala ballun politiku? Dik il-familja ntużat minn Chris Fern bħala ballun politiku. Claudette Buttigieg allegat li l-anzjana mietet f'kuritur fejn ma kienx hemm l-apparat meħtieġ. Iżda l-qraba ta' din l-anzjana qalu li meta l-anzjana kienet qed tmut kien hemm qariba tagħha magħha. Din se tattixet l-isforz li sar mill-istaff bl-apparat kollu meħtieġ biex tkun salvata ħajjitha.